Fil-program tagħna wara nofsinhar u kif qednilkom il-mistiedna tal-lum għall-intervista tal-ġimgħa hija ħatħlif Corazon. Kif inti? Tajba ħafna inti, right? Jiena ninsab tajjeb u nieħu pjaċir narak ukoll dik id-bissima partikolari u staqsejt il-ħafna nies biex jibdew jibatonna. Fil-fatt għandi ammont ta' domandi, kważi nista' ma nagħmilx l-intervista jiena. Iva, x'inti tagħmel? X'rispons għandek? Għandna responsa ħafna. Hekk jidher, illum l-iktar ġurnata segwiti fil-fatt. Skont is-survey. Ma nafx hekk issegwihom x'inti. Iwa naf. Jo qtajt kompletament mit-television. Le, ma sara, xorta segwejt illi ħareġ is-survey, riżultati, eċetera, jiġifieri tajjeb. L-erba'. Sinjal tajjeb. Bħal l-erba' fost il-ġimgħa għandna lilek issa. U x'inti tagħmel fil-ħajja tiegħek? Ġifieri il-bot mill-kameras, il-bot mill-mikrofonu wkoll? Fajn in-nies? Eżatt, għalissa. Bħalissa fil-fatt qed nikkonċentra ħafna fuq il-professjoni tiegħi ta' notar. Imma apparti hekk għaddejjin bħalissa bil-preparamenti, bl-aħħar preparamenti għat-tnedija tat-tieni album tiegħi. Ekku, illi dan l-album jismu Għalbeħ. Għalbeħ. Ġifieri, maħniex qed nagħmlu riklam, imma Għalbeħ l-album. Hekk ismu, dak it-titlu tiegħu. X'kien illi semmejtu Għalbeħ? L-ewwel nett hemm kanzunetta li jisimha Għalbeħ. Il-kanzunetta hija kontinwazzjoni jew kif taqbad tgħid l-antitesi tad-dar tan-nanna. Għaliex titkellem dwar dar din id-darba fid-dekadenza tagħha, mhux fil-ġmiel u fis-senjorilità tagħha, imma fil-mod kif titħalla meta aħna nkunu sembijawha din id-dar. Illi hija realtà ta' pajjiżna fil-mument, ġifieri it-tradizzjonijiet u l-esperjenzi li laqajtna magħhom inti fil-kanzunetta tad-dar tan-nanna bdew jonqsu. U sfortunatament anka daw id-djar tara ammont ta' djar illi jitħallew kollha jkunu Għalbeħ ma jitħallew fi stat jitħallew jiżdingaw u mbagħad delipitat le il-kelma. U dik hija l-idea prinċipali, imma mbagħad meta kif taqbad tgħid insiġġta mal-idea u mal-kunċett tal-album. L-album jagħti din l-idea li inti poġġejt fis-suq Għalbeħ għall-apert, għall-miftuħ, l-iktar ħsibijiet li jkunu intimi u kemm ħajkollu kanzunetti fih? 12. 12 il-kanzunetta? Kollox, ħafna minnhom ġodda li qatt ma nstemaw fil-pubbliku ġbit biss minnhom li ġieli nstemaw li huma nistennik li dis-sena ħadna sembija fl-Anja tal-Poplu u x'se jsir li kont irbaħ l-Anja tal-Poplu sentejn ilu biha. Il-bqija l-10 l-oħra huma materjal ġdid. Kompletament ġdid. U Maltin kollha? Kollha bil-Malti u l-kelma li użajt inti hekk puntu ċabċipa li għaliex Maltin fil-veru sens tal-kelma mhux fl-għażla tal-lingwa biss, imma anke fil-kuntest fejn huma ambjentati, is-sitwazzjonijiet, il-karattru tan-nies li qegħdin niddeskrivu f'dawn il-konsonetti u l-melodiji. Ippruvajna nisiltu melodiji li ifakru ftit fl-ambjenti tagħna, fir-rħula tagħna. Għall-ewwel darba ġan jekk nista' ngħidlek. Tista' tgħidli kollox għandna ħafna. użu fil-kanzonetti pop għax aħna flana u fil-folk ġieli nismgħu mid-dialett. Ukoll. Naf illi għandna video aħna illi nixtieq illi nkunu qegħdin inxandruh dan il-video. Ħanaraw il-parti ta' dialett fiha jew le? Le, dan il-video fil-fatt ġan huwa messaġġ għall-miliet. Brabta ma' waħda mill-kanzunetti ma' nistennik, jiġifieri il-kliem li jintuża fil-video huma parti mill-lirika ta' nistennik. U ħadnieh biex wasalna dal-messaġġ żgħir ma nispera li effettiv. Mela ħanħalluh għall-aħħar allura. Ħanħalluh fl-aħħar. Jekk impoġġu l-mużika apparti. Il-televiżjoni poġġejtu ħafna apparti, imma x'inhu għaddej bħalissa fil-ħajja tiegħek? Ma nafx ix-xogħol jieħu ħafna ħin. Nipprova wkoll nagħti ħin lill-familja tiegħi, lill-ġenituri, lin-nannu tiegħi. Li jismu? Emanuel Leli, insomma. Li għadu b'saħħtu ħafna u allura nipprova ngawdi ħafna ħin miegħu, ħin ma' Neville, il-boyfriend tiegħi, nippruvaw li kemm jista' jkun insibu ħin flimkien. Qed naraw ħafna ritratti fuq Facebook tagħkom flimkien. Iva, għax propju ma' Neville ukoll għandi rabta professjonali wkoll fis-sens apparti li noħorġu flimkien, imma apparti hekk f'dan l-album ħedimna duett flimkien. Ukoll. Qed nagħmlu kanzunetta ta' mħabba. Li wkoll hija ftit differenti għax naħseb fir-repertorju ta' mużika bil-Malti neqsin mill-romantiċiżmu. Neqsin mill-kanzunetti ta' mħabba per eċċellenza.
speċi ta' dawn il-kanzunetti li. Issa tħajjarni biex nisma dal-kanzunetti jena, ġifiri, iktar qed iddaħħalni fija. Pero Neville, kif tiddiskrivih? Neville huwa. Għax relazzjoni pjuttost ġdida, le? 3 snin, issa dan huwa t-tielet xorta għadna kważi 3 fil-bidu. snin, insomma, fil-bidu. Neville huwa persuna introversa ħafna, kwiet, ma jaqlax problemi fejn mhux neċessarju, jiġifieri mhux it-tip li jfettaq jew hekk. Imma bil-kontra tiegħek, ġifieri? Jiena ftit iktar ovvjament f'taqbatiet estroversa. nesterna, u żgur nesterna l-sibijiet tiegħi minnu, imma mbagħad bniedem stabbli ħafna, jiġifieri taf fejn inti miegħu dejjem ħajkomunika miegħek ix-xewqat u l-bżonnijiet tiegħu. Huwa kalm ħajkun daqs hemm kemm għalik. jidher? U li jagħmel biex ma jinkwetax il-ħadd ieħor iżomm ħafna mill-emozzjonijiet tiegħu ġo fih. Okay. Ikun nervuż u jkollu l-inkwiet u hekk imma jipprova ma jtaqqalx il-ħadd ieħor bih. Fil-fatt dik hija waħda mill-affarijiet illi sabiħa u fl-istess ħin kif taqbad tgħid hija problematika fih ukoll għaliex biex ma jtaqqalx il-ħadd ieħor jispiċċa jitabba u bil-ħsibijiet u l-piżijiet kollha problemi li. tiegħu u xi kultant jattija biex speċi ta' l-affarijiet jidru sew. Dan il-miliet kif qed tipprepara għalih? Jew inti m'intix xi waħda li iżejjen u Le, dar mżejna. ġifieri tidħol hekk sew fil-miliet. Iva. Nipprova fil-ħin li għandna kemm jiena u kemm hu illi nislu fl-ispirtu nippreparaw l-ikla tal-miliet ukoll, ġifieri dik is-sirandi, jkun mistieden kulħadd, il-familja tiegħu tiegħi u niklu kollha flimkien, ġifieri nippruvaw illi l-ispirtu nżommuh. Iżommuh iktar. Mela. Is-sifer da żmien jew inkella? Inħobbu nsifru ħafna ma ħabba l-album importanti li nibqgħu hekk għaliex l-ammont ta' xogħol li jirrikjedi u t-tnedija tiegħu huwa kbira. Ma l-album ħajjiġi imniedi Fit-12 ta' Jannar. fit-12 ta' Jannar. Ġifieri jonqos l-aħħar irtokki. Lest, ovvjament. Lest, il-biċċa kbira ta' xogħol sar fis-sajf ġifieri, imma dawn l-aħħar biċċiet tal-aħħar huma l-iktar importanti għaliex mingħajrhom taqbad tgħid għandek rigal u trid tinkartaħ, trid tagħmillu l-packing tal-aħħar. Dak kruċjali wkoll. Biex jinxtara. L-iktar ħaġa. Il-professjoni tiegħek imbagħad fejn jidħol l-aspett legali. Għax dana kompletament imbagħad differenti. Ġifieri fil-fatt ħafna mill-mistoqsijiet illi rċevejt huwa jekk għadix tipprattika l-professjoni tagħha bħala avukat. Bħala avukat ma tipprattikax. Le, jiena fil-fatt aħna għamilna l-kors kollu, ġifieri għamilna 6 snin tal-kors tal-liġi, ma mbagħad tażel x'professjoni tipprattika u jiena mill-familja aħna il-mama tiegħi notara, allura l-għażla kienet naturali li. Kellik x'għażla u ma kellik x'għażla kważi. Ma kellix għażla mhux għax fil-verità il-mamma żammitni lura, imma li xtant titrawwem f'dak l-ambjent illi jissu tiġik naturali li. Imbanda jgħidu li iktar werti tmur notar milli avukat. Ismani, għal-fatt li jiena nħobb nikteb ħafna, għal-fatt li s-sena tal-kitba hija l-qalbi daqs kemmi l-liġi, tagħmel ħafna sens għalija li nkun notar, naħseb, milli avukat. Ġifri m'għandikx dik il-namra fik li tkun avukat li tipprattika fil-qorti, pereżempju. Il-klijenti tiegħek ngħidilhom ukoll ngħidilhom l-iktar ħaġa li ddejjaqni jiena meta nara n-nies jiġġieldu. Issa avukat kważi tieħu gost li n-nies qed jiġġieldu għax minn hemm iġġib il-lira tiegħek. Issa jiena nieħu gost meta nara laqda u l-ftehim u dak imbagħad jiena npoġġih fuq karta biex jibqa' siġillat hemm għal dejjem. Allura bħala natura tiegħi inħossni iktar inklinata lejn il-ftehim milli lejn id-disgwit. Il-fatt meta klijenti tiegħi jiena ikun hemm l-inkwiet fuq il-wirt jew fuq ma jaqblux fuq xiri jew fuq bejħ. Kważi hemmhekk jiseb tħossok tirreferihom għand avukat għax ma jkunx l-irwol tiegħi li nidħol bejnietom hemm inżomm ma' xi ħadd minnhom. Naħa jew oħra. Il-parti l-oħra, televiżjoni. Issa ilek kemm sentej, 3 snin nieqsa mill-timmissjaħ it-television jew le? Nimmissjaħ ta' mhux le, iva. Issa artistikament kienet jiena ħafna għaliex bħalma taf inti il-programm ta' wara nofsinhar jista' jkun kreattiv kemm trid, tista' tagħmel li tixtieq u aħna fil-programmi tagħna konna ndaħlu mużika, affarijiet innovattivi. Allura dak l-element ta' kreattività inħoss li timmissjaħ. Nimmissjaħ, imma mbagħad fl-istess ħin fih ħafna impenn u jiena kont impenja ruħi eżaġerat, ġifieri ma kienx ikun ma kontx se nkun kapaċi anke llum milli nagħmel il-professjoni ta' notar
Impossibbli. Sew u program ta' kuljum Impossibbli bil-mod biex kif kont tagħmilhom. nagħmlu jiena, ġifieri. Apparti li żgur ikun strapazz enormi fuq saħħtek ukoll. Kont għamilta ta' sena waħda, kont għamilt. Kien irnexxielek tagħmel. Kien irnexxieli ma kont għadni nibda wkoll, kien għadha l-ewwel sena tiegħi. Mbagħad kont għamilt jumej biss u wkoll kienet sena ta' ġen kbir. Jiġifieri hija diffiċli naħseb Imma- program ta' kuljum. Sked oħra nistennew illi naraw ritorn ta' Corazon fuq il-television. Nixtieq kif inlesti dan l-album, ovvjament nevalwa ftit l-ispazju li hemm fil-ħajja tiegħi biex nimleb xi ħaġa kreattiva li s'issa dan l-album kienet joħodli Kollox. biex tikteb il-kanzunetti tagħmel l-arranġamenti tagħhom, timmonitorja kollox, il-proċess kollu ta' recording ta' ma kienx faċli għax dan l-album ħdimna bl-Orkestra Filarmonika Nazzjonali. Tista' timmaġina biex tiskeda recordings tagħmel l-arranġamenti għal xi ħaġa hekk kemmi biċċa xogħol kbira. Ħalli mmorru għal silta żgħira minn dak illi wieħed qed jistenna minn dan l-album il-ġdid illi ħajkun joħroġ fis-suq propju il-sena d-dieħla imma b'mod esklusiv ħanaraw silta minn dak illi Corazon ilha taħdem fuqu u tixtieq taqsmu magħna. La tibki xizjet ninni Ġesu bambi. Nistennik, wara l-bib nistennik. ċassajt lejn l-arloġġ nistenna l-minutiera d-dur. Mhux presence, imma preżenza. Nistennik. Nistennik. Il-min imma qed nistennew l-album jew hemm xi messaġġ ġo messaġġ. Le, fimni f'dan il-każ xtaqna nħolqu dan il-video blajnuna ta' Anthony li jgħinna ħafna fil-marketing ta' dan l-album. Messaġġ għal-miliet, brabta ma' il-kanzunetta Nistennik titkellem dwar il-fatt li t-tfal tagħna tintuhom kollox u fl-istess ħin qed inċaħduhom mill-preżenza tagħna u mill-attenzjoni tagħna. Allura, f'kuntest tal-miliet, dan l-album joħroġ qrib ħafna tal-miliet, dik l-idea li fil-miliet fil-verità li Li għandna bżonn mhux ir-rigali imma l-preżenza. Ekku. Ġifieri messaġġ li gustus u qawwi wkoll. U forsi il-preżenza għal konċertat netija wkoll. Ukoll, aħna nistennewk. Tajjeb Ekku. għal-tnedija. Pero ħanimxu għanna ħal-oħra tal-istudio tagħna fejn għanna ukoll dawn il-personalitajiet illi nistennew u naraw minn se jkunu fidejk taf kif timxi l-sistema hawnhekk. U allura ħanibdew bl-ewwel wieħed, Lawrence Gray. Aġġettiv. Aġġettiv? Naħseb passjonali. Jina Passjonali. nafu ftit li Lawrence naf li jitfa' ħafna passjoni. Verek, jaf kollox, Veru, kull veru, ħaġa li veru. għamil. Mill-ħwejjeġ Veru, sal-kanzonetti. u juhu l-affarijiet hekk ukoll bċertu la kif tajt. Mela, minant Lawrence, ħalli naraw ftit għalant minn semmorru, u għanna u koll il-Claudia Faniello. Naħseb affaxxinanti. Nara Mill-ewwel, ta' Corazon mill-ewwel jissiblek l-aġġettiv. nara mara hekk, mara li it-tini kurzita biex niskoprija iktar. Affaxxinanti. Intriganti u koll. Intriganti, ekku. Tajjeb, minant Claudia, ħalli naraw għant minn semmorru, u għanna l-Christabel. Christabel, naħseb l-aħwa. Kem tafa Ma l-Christabel? tantx nafa dik il-problema li Christabel li nista' nikkommentalek minn barra. Ġifri tafa fi żmien forsi l-Eurovision. Eżatt, ftit meta ħadna sem flimkien. Naħseb gustuża, naħseb hija tifla gustuża anke l-karattru tagħha, she's a very sweet girl, naħseb. Tajjeb, mela Gustuża parti li hija gustuża fiżikament qed ngħidu Ekku, bla dubju ta' xejn. Christabel illi nselmula wkoll u naraw min imissu. Persona ieħor illi għandna lil Lynn
Ma nafx hekk kif taf hekk hux l-Inkirkop jew l-Infawre. L-Inkirkop liktar li nafa. L-iktar li tafa. Ukoll ma tantx nafa. Imma naħseb lin opinjonata. Fuq kollox. Fimni, xaħġa tajba u koll li għanda opinjoni u sostnija u fil-fatt naħseb illum gradwat bħala avukat u koll ġifiri tixraq anka l-professjoni taħħa. Ġili kelkom hekk xi diskussjonijiet bejnietkom? Mux wis, ta' imma ġili l-tqajt maħħa fuq programmi. Minn dal-kantanti li sissa qed intellaw lek hawnhekk għax ħafna nies jaħsbu l-kantanti jkunu jew dejjem ma' xulxin jew inkella jitkellmu. Le, jiena ħanejdlek. Għattaħin ma ġili għattajt ħin ma' personali, le. Imma lebda waħda minnu. Laħwa. Ġifiri mortna nieħdu kafe. Le, dejjem kontu jiskom rivali jew kompetituri fil. Insomma, dan inti dejjem tażel il-kumpanija tiegħek u jiġifieri kun hemm kantanti li aħna close iktar magħhom u li. Ovvjament, nafu l-Neville. Le, da close ħafna. Da close ħafna, ġifieri xorta bħajtem. Xorta tkun close, ta' xinti jekk tiltaqa' tkun qed tagħmel skambju ta' x'qed jiġri fil-ħajja tiegħek u hekk. Imma mhux wisq, mhux qrib ħafna. Għandna l-aħħar ritratt. U xek, ħalli naraw naqra. Għandna lil Jessica. Jessica Tafa ma tafix. Jessica kellna ħafna affarijiet flimkien. Naħseb illi hija kif taqbad tgħid fiery il-karattru tagħha hija mimlija enerġija, għandha ħafna vigore. U jitħob l-Ispanjol, ukoll. Imma għandha ħafna volja di fare, Jessica naħseb hekk, għandha ħafna entużjażmu. Enerġija u entużjażmu li tkun trid. Jiena nawguralek ħafna iktar, mhux biss enerġija ma aktar suċċessi, ma li diġà li kellek u nħarsu l-qoddim bot partikolari lejn dan l-album. Grazzi lilek tal-ispazju li tajtni. Pjaċir tiegħi dejjem u jalla mandu mhux ma nerġgħu narawk ukoll fuq il-television. Grazzi, nista' nagħmel avviż żgħir? Għamel avviż isek il-kappellan. Tajjeb, min jixtieq jiġi l-konċert ta' Tnedija, il-konċert se jkun fully fledged, ġifieri bl-Orkestra Nazzjonali f'Ser ta' Miżammit, fis-Sala Ser ta' Miżammit fit-12 ta' Jannar. Ħajjisimgħu 12 il-kanzunetta kollha wara nhar riċeviment biex aħna niċċelebraw flimkien ukoll u min jixtieq għatfadal ftit biljetti minn ticketline.com.mt. Tajjeb ħafna. Grazzi lilek Corazon, aħna se nifqu għal waqfa ta' Telebeħ inkomplu magħkom minn hawn u ftit minuti oħra.